qabel tlajta hawnhekk xi ħadd talabni diska naqra waħda. Għalli jekk ma tagħmilx ma nkellmukx iżjed. Naħseb kulħadd issa jien li 30 sena m'għandux kiterra ħadd tkunu tafu. U din kiterra tal-Ubondi di. Jien għandi waħda bħala l-ewwel wieħed li xtrajt Gibson jien kont naħseb. Qed uħossna għara strambija ta' ma importax ta' xorta nirranġaw ta' naraw. Kif fammurta, il-bira ħriġta kiterra tiqat nitrenja naqra waħda, għadni naqribes, imma tikkwetaw xejn għax tiħdu għus. U jien jisim li Fredi, ħafna Fredijiet ta' ħafna. Emil ta' fl-wieħed, Daniel, xaħat xaħġeka. Niftu li naqra waħda ħan nismakka. Twerzi oħra! Simon għanda l-birthday, Simon! Għal Simon din ta' veru, u l-bit taħħa kolla. Murħallini u il-dalim, għax dejja u għadax kħallini. Murħallini, issa Provo,